Waqt laqgħa konsultazzjoni ma' numru ta' sħab soċjali u assoċjazzjonijiet dwar il-fondi għall-irkupru u r-reżiljenza, il-Ministru għall-Ekonomija għall-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvia Schembri u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet tkellmu dwar il-pjanijiet li għandu pajjiżna għall-irkupru mmedjatu b'saħħtu mill-pandemija. L-implementazzjoni ta' dawn il-pjanijiet ta' rkupru b'total ta' fondi ta' 316.4 miljun euro u ma msejsa fuq diversi riformi u investimenti li jridu jitlestew sa' għawissu ta' 4 snin oħra fl-2026. Minn dawn l-investimenti, 35 miljon euro se jintużaw għal-proġetti ta' digitalizzazzjoni, 5 miljon euro għal-proġetti f'kumpaniji żgħar u medji u 10 miljon euro għal-proġetti li għandhom x'jaqsmu mas-settur turistiku u ma' dak kulturali. Barra minn dan 20 miljon euro se jiġu investiti fis-skema għall-binjiet sabiex isiru aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija. Ir-riformi u l-investimenti f'dawn il-pjanijiet huma mmirati sabiex Malta ssir aktar sostenibbli, reżiljenti u mħejja aħjar għall-isfidi u għall-opportunitajiet ta' tranziżjonijiet ekoloġiċi u diġitali. Meta tkellem dwar is-settur privat, il-Ministru Schembri qal li dan jista' jkun is-sinsla tal-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna u affisser kif l-ekonomija ta' Malta fi żmien il-pandemija uriet kemm hija waħda reżiljenti. U ħeġġeġ lin-negozju u lill-intraprizi biex jibdew iħejju investimenti ġodda li jistgħu jgawdu minn dawn il-fondi u b'hekk isir l-aħjar użu minnhom li mbagħad iwassal għal aktar tkabbir ekonomiku. Il-Ministru Schembri nnota li matul l-aħħar snin aktar minn qatt qabel l-intraprizi ħadmu biex inaqsu l-konsum tal-enerġija u jħaffu tranziżjoni diġitali tagħhom billi bdew jużaw iktar għodu ġodda sabiex l-operat tagħhom ikun aktar effiċjenti. Irridu nippreparaw l-ekonomija għallum u anke għal-għada. U għalhekk issa l-pandemija da warajna rridu naraw kif nużaw fondi anke mill-pjan ta' rkupru reżiljenza li qed offrut lej pajjiżna sabiex anke l-industrija in ġenerali tkun preparata kemm l-aspett tal-qalba ta' digitalizzazzjoni f'kol il-qalba ambjentali u għalwet tinniedu proċess ta' konsultazzjoni b'daw l-iskemi fejn ħankun qed nallokaw 35 miljun euro primarjament fuq żewġ skemi partikolari waħda indirizzata li naraw l-intrapriżi tagħna jkunu anke iktar mod effiċjenti mill-aspett ambjentali, però wkoll li naraw il-qalba digitali li għandhom bżonn jagħmlu l-azzjenti tagħna tkun iktar waħda spedita. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li l-Gvern ma qabbaċċu fassa l-iskemi u iżda għażel li jikkonsulta ma daw kollha involuti bħasħab soċjali u l-assoċjazzjonijiet kollha. Huwa qal li permezz tal-konsultazzjoni li saru meta joħorġu dawn lotijiet għal Ġunju li ġej se jkun akbar in-numru tal-azzjendi li se jkunu jistgħu japplikaw għalihom. L-iskop tal-laqgħa tal-lum huwa propju kien propju biex naraw kif fil-pjan ta' rkupru reżilenza li għandna 38 targets nirħu dis-sena biss, anka n-negozji ikollhom il-biċċa tagħhom. Il-pjan ta' rkupru mhux se jaħdem jekk in-negozji tagħna mhux se jmorru għall-qalba diġitali u mhux se jatwaw ekonomija iktar ħadranija. Għalhekk daw il-grants li ser noħorġu ser naraw kif 35 miljun euro minn dan il-pjan jintefqu propju fuq dawn il-negozji kbar u żgħar u negozji li jmissu turizmu u l-manifattura biex naraw illi inkomplu namlu l-ekqalba nkunu iktar kompetittivi.